Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun ma'kom il-koll. Ġbartna fl-imkien mulej. Iva il-mulej ġabarna fl-imkien biex nerġgħu ngħixu u nsaħħu mill-ġdid l-imħabba tagħna ħalli nintebħu li jew qiegħed f'nofsna, f'nofs il-familji tagħna. U għalhekk b'dawn il-ħsibijiet f'moħħna li għandhom jimlewna bil-ferħ u jagħmlulna l-kuraġġ, ejjew qabel xejn nitolbu maħfra lil Alla għal dawk il-mumenti li fihom ma ħabbejniex biżżejjed. Ħarisna aktar lejn nfusna milli lejn l-oħrajn. Fittixt aktar dak li jaqbel lili milli dak li jien nista' nagħti lill-oħrajn. U għalhekk dawn il-ħsibijiet ejjew nitolbu maħfra għal ħtijietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Li noffru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għall-erwieħ tal-familja Camilleri. Nitolbu. U Alla, int biex teħlisna mis-seta tal-għadu tagħna, rid li jibnek jieħu il-mewt tas-salib għalina. Għati lilna għaddejja tiegħek il-grazzja tal-qawmien għal-ħajja bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien wieħed Fariżew jismu Gamaliel mallem fil-liġi u miġġub mill-poplu kollu qam fis-Sinedriju u ordna li l-apostli joħorġuhom il-barra għal ftejt. Imbagħad qal lil sħabu: Irġiel ta' Iżrael, iftħu għajnejkom x'sejrin tagħmlu lil dawn in-nies. Ftit żmien ilu qam tewda u beda jgħid li jew xi ħaġa u madwar 400 raġel qablu miegħu. Dan qatluh u dawk kollha li kienu marru warajh tferxu u ġew fix-xejn. Warajh ġie Ġuda l-Galilew fi żmien iċ-ċensiment u ġibet poplu sħiħ warajh. Lil dan ukoll qatluh u xterdu dak kollha li kienu marru warajh. Fuq dan l-ġara issa ngħidilkom, ħallukom minn dawn in-nies u itilquhom. Għax dan il-ħsieb jew il-ħidma tagħhom jekk hija ġejja mill-bnedmin għad tisfa fix-xejn. Iżda jekk hija ġejja minn Alla ma jsejħilkomx tiqirduhom. Araw li ma ssibux ruħkom li qegħdin toħduha kontra Alla. Imbagħad għadu fuq il-parir tiegħu, sejħu lill-apostli qudiemhom u wara li tawhom miswat ordnawlhom li ma jitkellmux fuq l-isem ta' Ġesu imbagħad telquhom. Iżda huma ħarġu minn quddiem is-Sanedrin ferħana talli ġew meqjusa bħala nies li jistħoqilhom li jkunu maqdra minħabba l-isem ta' Ġesu. U kuljum fit-tempju u fid-djarhom kienu jgħallmu u jxandru bla waqfien li Ġesu u il-Messija. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr lill-Alla. Għas-salm nirrispondu fl-imkien ħaġa waħda tlabt lill-mulej li nammar fid-dar tiegħu. Ħaġa waħda tlabt lill-mulej li nammar fid-dar tiegħu. Il-mulej id-dawlu is-salvazzjoni tiegħi minn min għandi nibża, il-mulej u il-ken tiegħi quddiem min għandi nitwerwer. Ħaġa waħda tlabt lill-mulej
li nammar fid-dar tiegħu. Ħaġa waħda tlabt lill-mulej, ħaġa waħda nfittex li nammar f'dar il-mulej tul il-jiem kollha ta' ħajti biex nitaxxaq bil-ħlewwa tal-mulej jiena u nħares lejn it-tempju tiegħu. Ħaġa waħda tlabt lill-mulej li nammar fid-dar tiegħu. Nemmen li jgħat nara it-tieba tal-mulej fart il-ħajjin. It-tama fil-mulej, żomm sħiħ u qawwi qalbek, it-tama fil-mulej. Ħaġa waħda tlabt li nammar lill-mulej li nammar fid-dar tiegħu. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-bniedem mhux bil-ħobż biss jgħix, iżda b'kull kelma li toħroġ minn fom Alla. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-mulej ma'kom qari mill-Evanġelju skont San Ġwann. F'dak iż-żmien Ġesu telaq lejn in-naħa l-oħra tal-Baħar tal-Galilea jew ta' Tiberija. Ħafna nies marru warajh għax raw is-sinjali li kien jagħmel bil-fejqan tal-morda. Ġesu telaq lejn l-għoljiet u qatem bil-qiegħda mad-dixxiepli tiegħu. Kien qrib il-Għid, il-festa tal-Lut. Ġesu refa' għajnejh lemaħ kotra ta' nies ġejja lejh u qal lil Filippu: Mnejn nixtru l-ħobż biex dawn ikollhom x'jieklu? Dan qalulu biex jippruvah għaliex hu kien jaf x'ser jagħmel. Filippu wieġbu: 200 dinar ħobż ma jkunux biżżejjed għalihom biex kull wieħed minnhom jieħu ftit. Wieħed mid-dixxiepli tiegħu Indri ħux mun Pietru qallu: Hawn tfajjel li għandu 5 ħobżiet tax-xejr u 2 ħutiet żgħar. Imma dawn x'inhuma għal daqshekk nies? Qiegħdu n-nies bil-qiegħda u qal Ġesu: Dik in-naħa kien hemm ħafna ħaxix, għalhekk in-nies xi 5,000 raġel għadu bil-qiegħda. Ġesu ħal ħobżiet radd il-ħajr u qasamhom lil dak li kienu bil-qiegħda. Hekk ukoll għamel bil-ħut u kulħadd ħa kemm ried. Meta xebgħu Ġesu qal lid-dixxiepli tiegħu: Iġbru l-loqom li baqa' biex xejn ma jinħela. Marru jiġbruhom u mimlew 12 qoffa bil-loqom li kien fadlilhom in-nies mill-5 ħobżiet tax-xejn wara li kienu kielu. Għalhekk dawn in-nies meta raw dan is-sinjal li jagħmel Ġesu qalu: Dan hu tassew il-profeta li għandu jiġi fid-dinja. Imma Ġesu meta ntebaħ li kienu ġejjin biex jieħduh bil-fors ħalli jagħmluh sultan, reġa' warrab waħdu lejn il-għoljiet. Il-kelma tal-mulej, it-tifħir lilek Kristu. Il-Vanġelu tal-lum eżjes huwa wieħed minn dawk il-ftit Vanġeli li jissejjaħ il-Vanġelu tal-abbundanza. Għaliex bħalma ġara anke f'Kana, Ġesu ma jagħmilx, ma jfejjaqx in-nies, imma jagħmel dan is-sinjal, dan il-miraklu, għax il-kelma miraklu tfisser sinjal, biex bih jurina fejn twassal l-imħabba tiegħu lejn il-bniedem. Interessanti kif San Ġwan jgħidilna mill-ewwel Ġesu lemaħ in-nies ġejja lejh. Ġesu huwa dak li jara lili u lilek mill-bogħod. Huwa dak li kontinwament jixħed ħarstu fuqna u jipprovdilna dak
li aħna għandna bżonn. Għalhekk anke San Ġwan jgħidilna li ġabru dawk it-12 qoffa anke wara biex juri l-abbundanza tal-ħniena u l-imħabba kbira ta' Alla lejna. Missirijietna kienu jużaw kelma sabiħa fil-lingwaġġ tagħhom, providenza. Illum aħna dejn ftejt li xejn għadna nużawha. Għaliex illum naħsbu li aħna ħanipprovdu dak li għandna bżonn bil-ħila tagħna. Għaliex naħsbu li l-ħajja tiddependi minna. Imma anke dawn iċ-ċirkustanzi li qegħdin ngħixu fihom tal-pandemija qed juruna ċaru tont li l-ħajja ma tiddependejx minni jew minnek. Però qed juruna xi ħaġa oħra sabiħa li hija komuni anke f'dan il-miraklu. Meta jiena u int nofri dak il-ftit li għandi lil Alla, huwa Alla li kapaċi jkattru. 5 ħobżiet tax-xejr u 2 ħutiet żgħar. Il-mulej tema u kien fadal aktar minn 5,000 raġel. Qegħdin naraw ukoll anke f'dan iż-żmien meta aħna qegħdin nofru u ngħinu lil xulxejn b'dak il-ftit li għandna, qegħdin naraw kif tassew anke f'żminijietna isiru il-mirakli. Il-mirakli jagħmilhom il-mulej minn dak il-ftit li jiena għandi imma li jiena nkun lest li nofrihomlu. Dawn il-ħsibijiet ejjew għalhekk kuti nofru wkoll it-talbiet tagħna lil mulej. Nitolbuk mulej għall-Knisja tiegħek biex tkompli tkun li tqarrabna lejk u turina il-preżenza tiegħek nitolbu. Nitolbuk mulej biex f'kull Ewkaristija li aħna niċċelebraw aħna nofrulek il-ħobs, il-frott tal-art. Imma l-imħabba tiegħek lejna inti tibdlu fil-preżenza ħajja tiegħek. Ħatkun din il-preżenza tiegħek li ssaħħaħna u tkabbarna fik. Nitolbu. Nitolbuk mulej biex tenna aħna wkoll inkomplu niftħu qalbna u dak li għandna nkunu nies li kapaċi naqsmuh maħutna u mhux inżommuh għalina għax naħsbu li kollox jiddependi minn dak li għandha. Nitolbu. Nitolbuk mulej biex minn dan is-santwarju ta' Omna Marija inti tkompli tbirek u tagħti l-qawwa lil dawk ħutna li qegħdin jaħdmu biex jeqirdu din l-epidemija. Li dawk kollha li qegħdin iħabbtu l-bibien jgħinu lil min hu fil-bżonn. Ħatkun Marija li turina l-imħabba tiegħek fostna. Nitolbu. Ilqa' mulej dawn it-talbiet tagħna u kompli int ixħed il-ħarsa tiegħek fuqna. Aħna li mingħajrek maħna xejn. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem.
Jitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Ħen mulejja għall-familja tiegħek u ilqa' l-offerta li qiegħda tagħmillek. Għatija l-għajnuna u l-ħarsin tiegħek biex ma titlifx il-grazzi li qelet u tasal għallejna ta' dejjem fis-sema bi Kristu Siedna. Il-mulej ma'kom nerfu lubna il-fuq, nizzuħajr l-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis, tajjeb u daġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek iżda b'ferħa kbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie sagrifikat Kristu il-ħaruf tal-għid tagħna. Bih u li id-dawl jitwildu għal ħajja ta' dejjem. Bih il-bibien tas-saltna tas-sema jinfetħu għal fidili għax il-mewt tiegħu erdet il-mewt tagħna u bil-qawmin tiegħu omna il-koll għal ħajja ġdida. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kull imkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jimtlew bil-għena u l-qawwiet tas-sema mas-sitat tal-anġli jinżġu l-innu tal-glorja tiegħek u bla qiegħda jtennulek. Għaddejs, għaddejs, għaddejs. Mulej Alla tal-eżerċiti, ismewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek u sanna fil-ola ta' smewiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej u sanna fil-oli ta' smewiet. Għaddejs ta' sewint mulej intilajn ta' kull qdusija. Għaddes għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien sejnata biex mirrajħi bati ħal ħobs, radd il-ħajr, qasam tal id-disċipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħa l-kalċi, reġa' il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-dem li jxirrita għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mitċa kontanna nitolbu l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taf fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Mario, mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina il-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, ma' San Giuseppe, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Alla huwa Missier
u jipprovdilna dak kollu li huwa meħtieġ. Għalhekk ejjew nitolbu b'fiduċja u ngħidulu: Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritient kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem, nagħtikom isliem tiegħi, la tħarix lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija isliem u l-għaqda li jintrid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom, għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla. Danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlejx li tidħol taħt is-saf tiegħi iżda kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. tal-ħaj, Alleluja. Kristu għammi l-mewt, Kristu jisal tal-ħaj, Alleluja. Lil-Kristu tal-ħdejja, jissid wis-sultan, rebi fuq il-mewt, għawietu setan, nannu għalenija, gloria u forija. Kristu għammi l-mewt, Kristu jisal tal-ħaj, Alleluja. Jew nagħmlu flimkien it-qarbina tax-xewq. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġali darba ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena niġi għandek, ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nittama fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Xerred dejjem mulej il-ħnina tiegħek fuq dawk li jint salvajt, żommhom taħt il-ħarsin tiegħek biex dawk kollha li nfdew bil-passjoni ta' ibnek jibqgħu iġarbu il-ferħ tal-qawmien tiegħu u li jgħixu jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Ngħidu tliet Avamarijiet fġieħ 3 ijiem lill-ġisem ta' Marija dam fil-qaba. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen.
Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Marru u komplu għejxu fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lill-Alla.